Inselmilkom. Illum it-tnejn 22 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħid lill-Fariżej: min fostkom u bla dnub jitfgħu l-ewwel ġebla. Mulej, nersqu quddiemek niedma u nitolbuk maħfra ta' drabi li ma milniex ir-rieda tiegħek. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bi grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda ħalli nitħejjew tajja passatna glorjuża tas-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, Sużanna għajtet għajta kbira u qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut, u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalu fuqi jien ma għamilt xejn. U Alla sama t-talba tagħha. Huma sejrin biha l-mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu s-sewwa. Erġgħu lura fejn isir il-ħaqq, għax dawn taw xhieda falsa kontriha. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: ejja oqgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tgħid la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: ifirduhom u beduhom minn xulxin ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: int li xjeħt fi ħżunitek sa fl-aħħar dnubietek tal-imoddi laħquk, dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont inkundanna nies bla ħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal toqtolx lil min hu bla ħtija u l-bniedem sewwa. Issa għid li ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu qallu: taħt siġra tad-deru. Qallu Daniel: sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lil ieħor. Qallu: jien nis'el il-Kananin u mhux mill-Lut, il-ġmiel għamiek u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael
u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minnu li Ġuda ma qaditx għal ħżunietkom. Għejdli mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu wieġbu, taħt siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, inti wkoll b'din il-gidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-Anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistennik biex xabla f'idu biex iħanxrek minn nofsok ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemgħa kollha jtet bleħen wieħed u bierku lil Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom biex xhieda falsa li taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħaddieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, hemm u jrejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wid mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tjieba u l-ħniena fil-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb, jgħid il-mulej, imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdeh u qagħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu Mgħallem, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam drittu qalilhom minn fostkom hu bla dnub jitfala hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan qabdu telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuh, u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam drittu qalilha dawk fejnhom mara. Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd Sinjur qaltlu. Qalilha Ġesu mela nqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-ġrajja tal-mara illi nqabdet fl-adulterju hija ġrajja rakkuntata biss fl-Evanġelju ta' San Ġwan. Għandha ħafna x'tallimna l-ħajjitna. L-iskribi u l-Fariżej ġabu din il-mara quddiem Ġesu
U skont il-liġi suppost kellhom iħaġruha. Ma ġew għand Ġesu mhux biex jieħdu l-parir tiegħu, imma biex ikollhom fuq ix jixluh, iġibuh darhom għall-ħajt. U dan għaliex jekk Ġesu jgħidilhom imxu skont il-liġi, huma jgħidulu fejn hu it-tagħlim tiegħek ta' ħniena ta' mħabba. U jekk Ġesu jgħidilhom tħaġruhiex, jgħidulu inti ma tridx timxi skont il-liġi. U Ġesu li jagħmel huwa joqgħod fi-skiet, jagħmel pawża fi-skiet. Imbagħad meta bdew irossuh, għalilhom min m'għandux dnub jitfala' hu l-ewwel ġebla. U nafu li dawn li kienu qed jakkużaw lil mara bli qal Ġesu ħassuhom huma l-akkużati għax ħadd minnhom ma seta' jgħid jien m'għandix dnub. U allura wieħed telqu u ħallew il-Ġesu waħdu mal-mara. U hemmhekk naraw issa x'jagħmel Ġesu. Ġesu iwassal lill-mara l-imħabba, il-ħniena, il-maħfra ta' Alla. Ġesu huwa għal din il-mara is-Salvatur. U nistgħu ngħidu doppjament Salvatur. Isalva l-ħajjitha. Jeħlisha minn dawk in-nies li kienu sejrin iħaġruha. U jsalva wkoll mid-dnub tagħha. Meta jgħidilha mur millum il-qudiem tidnib xisjed. Ġesu huwa dak li jeħles lill-mara u jroddilha lura id-dinjità tagħha. U għandna żewġ messaġġi importanti għal ħajja tagħna fil-kliem ta' Ġesu. Għax Ġesu jgħidilha lill-mara lanqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnib xisjed. L-ewwel messaġġ importanti huwa li Alla ma jridx il-mewt tal-midneb, imma li jerġa' lura meħtijietu u jgħix. Alla lilna jrid iwasslilna l-imħabba u l-maħfra tiegħu. U jridna illi nersqu lejh u nilqgħu din l-imħabba u l-maħfra tiegħu. Aħna lkoll midinbin, kull wieħed u waħda minna midinbin u neħtieġu din il-maħfra tiegħu. U nirrealizzaw meta jaħfrilna illi il-ġudizzju tal-qalb inħalluh f'idej Alla. U ma nkunux aħna illi inħaġġru lin-nies. Mbagħad hemm it-tieni messaġġ importanti meta Ġesu lill-mara jgħidilha mur u millum il-qudiem tidnib xisjed. Għax Ġesu il-ħażin isejjaħlu ħażin. Innutaw li lill-mara ma jgħidilix mur u għamel skont kif jidhirlek. Jien ma niġġudikakx imma imxi skont il-lifestyle li għażilt. Ma jgħidilix Ġesu jiena ma nimponix il-valuri tiegħi fuq tiegħek. Ma jgħidx hekk Ġesu. Jgħidilha tidnib xisjed. Jgħidilha jien irid neħilsek minn dan id-dnub. Tibqax issa skjava ta' dak li hu ħażin. Ġesu huwa dak li fil-waqt li juri rispett sħiħ lejn id-dinjità ta' kull persuna, il-ħażin isejjaħlu ħażin. U għalhekk din li nitolbu illum din it-talba lil Ġesu biex l-ewwel nett aħna nersqu lejh dejjem niedma tad-dnubiet tagħna u nilqgħu l-imħabba u l-maħfra tiegħu illi aħna inwasslu lill-oħrajn l-imħabba u l-maħfra tiegħu
li aħna speċjalment bi kliemna ma nkunux aħna illi ingaraw il-ġebel lill-oħrajn, imma l-ġebel nużawhom biex nibnu soċjetà ta' ġustizzja, ta' onestà u ta' rispett li d-dinjità tal-bniedem, u li il-ħażin dejjem ngħidu ħażin u ngħinu l-xulxin biex ma nkunux skjavi ta' dak li hu ħażin. Ir-resqu issa tal-bit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xxandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem nilqgħu l-imħabba u l-maħfra tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamilna mulej f'ħajjitna strumenti tal-imħabba u l-maħfra tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbu għal dawk speċjalment li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu wkoll għal dawk li qed jistennew forsi xi riżultati jinsabu f'ansjetà. Nitolbu għal dawn kollha biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fil-waqt li nirringrazzjawk mulej għax-xita li tajtna nitolbuk biex tkompli tagħtina xita fejjieda u f'waqta li tagħmel il-ġid nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li llum jew għada jew f'dawn ġranet jiċċelebraw eluq sninhom, nitolbuk mulej biex inti tberikhom, tħarishom, tħares il-eżiż tagħhom u tgħinhom biex dejjem jgħozzu il-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr, għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna l-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddejt tiegħek minn ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru li minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija s-slim u laqda li intrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa, għamel li bihom neħilsu dejjem il-ġibiet ħżiena tagħna u nimxu wara Kristu biex nesqu lejk bil-ħeffa, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tana sma talbtana ejna u afmana glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġena l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missienna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenna l-rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan, amen.
Slimma lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Sant'Esmorina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħaqniex f'tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Sant'Esmorina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex f'tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimma lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, saw fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minn tal-infern u ġeneri l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis missiru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu l-Ġesu wara t-tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum ħafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina li ddaħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija immulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minn tal-infern u ġeneri l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U urina wara dan at-turufnament il-Ġesu, frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum ħafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina li ddaħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqu. Jistrieħu fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu l-qattalb tagħna, Missier Eternalla, enna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu Qaddis Alla, enna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, enna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza Xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, u Xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, Xebba kollok għaqal, itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, Xebba kollok seta, itlob għalina, Xebba kollok ħniena, itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, Amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kjuba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu, għatilina għaddijatijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost siqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Natio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek.
int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Matul dan ir-randan, il-Knisja nediet il-kampanja Itmaw Libbes biex tajn lil dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Jekk tixtieq tajn lil tfal, koppji anzjani jew familji billi tipprovdilhom ikel bnin jew ħwejjeġ xilbsu, idħol fil-website diakonija.org. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min ikun imsejjaħ jieħu l-vaċċin jagħmel dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Nawguralkom il-ġimgħa tajba. Insellmilkom.